Is-suċċess inħallih jitkellem għalija. Sosna dan il-Ministru ta' Turizmu Clayton Bartolo, l-istess Ministru li taħt it tiegħu dan il-Ministeru mar over budget minn flus il-poplu urta li residenti tal-Belt Valletta bl-istorbju fil-waqt li feħdan entitajiet governativi li jaqaw taħtu. Em allegati konflitt ta' interess kazijiet il-li Bartolo jibqa jazel il-li ma' jweġib xalijom. tal milu, l-ex-segretarju ġenerali tal-Labor u ex-chairperson tal-Media Laburista Jason Mikallef insista s fuq labjat il-li jem individwi b'nuqqas ministerjali il-li għetitapnu tapnu l-gvern. Fejn, fi li Mikallef in-nifsu, ċertu ministri laburisti mux bis mux il-laħqum għal mistennija ma san sitret jiddizappuntaw bennu u ta' rizultati u xogħol u mentalità tiskritta minnu bħala waħda parrokjali. Għal astant l-erba filgħodu staqsejna lil ministru Bartolo jekk Mikallef kienx qiegħed jirreferi għalih Bartolo jgħid illi s-suċċessi jitkellmu għalih. Jason Mikallef qal illi xi ministri illi mhux qed jagħmlu xogħolhom sew mentalità parrokjali taħseb illi għalik kienet jgħid. Jena s-suċċess naħalli jitkellem għalija, ma nkunx jiena li niġġudika li l-nifsi, nistan ħalli fidejn l-industrija illi tiġġudika. Tal istess ministru li fl istess waqt li l-gvern ta' Roberta Bela kien jgħatijat il-100 ta' miljoni ta' euro l-Vital Su fl istess il illi l tal-ħajja beda u wissa prezzijiet jizdidu minna jir-kontrol, Dan nefa aktar minn miljon euro waqt il-multa fil-Mawords ta' frar 2022 fejn intefqu 47.000 euro fi trofej waqt il prezentatur ta' s-serata l-legatament ħallas xejn inqas minn 200.000 euro. L-istess ministru li fos diversi affarijiet ħaralt l dinosauri nefa 66.000 euro minn buti ċittadin Malti Wawċi 22.000 euro għal kull velociraptor shipping inclus. L-istess Clayton Bartolo, il-li taħtu, kompla il-monopolju ta' Dexters f'Kemmuna, inkejja l-appelli ta' Bostan Ġews. Iżda, skont Bartolo, u ma jafx għal minn kien jgħat jgħajt fun un-sista li kullħat għandu dritt jgħajt illi jrit. Jiena ma' xeix nistri, mandi xeix miex niddeja illi nersa l-qoddim u niprezenta il-rizultati ddim il-poplu malti għoċi Ma ċertu kommenti minn esponent bħal dak? kullħat għandu dritt tal-opinjoni tijaw, kullħat għandu dritt li għajda il-ġurnata bil-medja soċjali kullħat jajt dakil liħos. Francesco Catania, Net News.